Chef Dario, ninsabu għamnek il-naxxar, u għadjibdu fil-life. Ħankunu għedin namlu festin. Biex hekk? Festin zaħir. Il-membri kollha li matul is-sena ikunu għamnek magħna. X'ħadkun qed tagħmlilna Dario llum? Nibdew xi finger food, għandna 3 tip ta' finger food, 7 prawns ftit vegetables u anke ftit pulled pork. Iktar tard nkun qed nagħmlu s-soppa, għandna 3 tip ta' soppa, bil-focus it-tnejn minnhom huma magħmulin biss bil-ħaxix li l-ingredient prinċipali huwa l-ħaxix tas-soppa biss, jiġifieri m'hemm xejn ġufiq, m'hemm xejn tqien. Kif tuża l-għodda li għandek biex inti tagħmel is-soħob kif suppost ma tuża ħafna preservattivi. Prosit tassew, għax hawnhekk aħna nippritkaw is-saħħa. Għamillu disclaimer. Issa peress li trid tgħid ħaġa, l-ikla minnija 80% healthy. U għandna żewġ affarijiet li huma Tal-Christmas. Tal-Christmas, jiġifieri bil-permess ta' Matteus Grasso. Ekku, bil-barka. Bil-bord. Bil-barka. Prosit. Jiġifieri llum ħadkun qed tużalna ingredienti illi avolja jħaxnu mhumiex proċessati. Dan bħalna jgħidu aħna nitkellmu dejjem inti matul is-sena. Dana inti għandek healthy bordijiet tat-tabib, healthy għax ma tixtiequ xi mel jew inti għax ma tixtiequ xi xagħmijiet, għandek il-healthy kif l-ikel li tażel, kif tixti ikel proċessat, sempliċement chicken nuggets, sempliċement burger. Importanti tara ħafna x'ikun fihom dak l-affarijiet għax inti mhux kull vera sibu lest, vera konvidenti, però jiena minn naħa tiegħi għalhekk naħdem ma' Matteus Grasso jkun nista' nispjega kif tuża l-affarijiet metodi ġodda li jeżistu llum. Xi ħaġa li nixtieq nitkellem fuqha wkoll is-sena d-dieħla ħafna anke hawnhekk hija l-vacuum packer. Vera ħafna ħabba il-plastik hija xi ħaġa li qed noqgħdu għalija, però hemm ċerta tip ta' plastik li ma jerkix mal-ikel. Dawn il-boros huma magħmulin minnhom il-vacuum packing għal qed insemmiha x'apparti li tista' tistorja tista' wkoll inti issajjar li hija sous vide cooking. Inti minti qatt issajjar iktar minn 100 degrees, m'intix issajjar il-metodi normali li nafu aħna għalfejn għax inti qed issajjar ġa borza l-ilma. Hija metodu interessanti ħafna għax inti tista' ssajjar bla mluħa, tista' ssajjar ukoll bla żejt xejn. L-unika ħaġa li ma tagħmilx dik is-sistema hija li ma tiffinixxalekx il-prodott, jiġifieri biċċa tiġiġa kisserġa fija biex ħaddija l-kulur. Però tista' sservi, tista' tużaha favorika għalfejn biex tagħmel tiġiġa waħda, tagħmel 10 tiġiġi u 20 tiġiġa, apparti l-ispazju ġol il-friġġ u ġol il-friża, mhux ħataħodlok iktar ħin. Allura fejn inti tmur tażel tiġiġa lesta, imsajra, minflok tmur tixtri lesta għamel waħda lesta li għamil kan l-istess. Tista' tagħmilha darba fix-xahar, xi ħaġa oħra din il-borza li jitaj, dik is-sistema li tajba ħafna, fejn nisfolk ma tmux biex tifriża l-ikel bija tista' tifriża l-ikel.